Wara investigazzjoni intensiva mill-Pulizija dwar qatt ta' serqiet minn residenzi privati f'bosta lokalitajiet, ġew arrestati żewġ tirġiel Albaniżi li allegatament wettqu dawn is-serqiet. Il-Pulizija Maltija qalet li ż-żewġ persuni kienu jiffurmaw parti minn grupp internazzjonali ta' kriminalità organizzata u kienu ħarbu mill-pajjiż ftit wara li wettqu s-serqiet. Il-Pulizija baqgħu jsegwu l-passi tagħhom u arrestawhom wara li kellhom informazzjoni li l-irġiel kienu fuq titira lura lejn Malta u ma ġew arrestati fl-ajruport. Intant is-sibt filgħodu iż-żewġ Albaniżi, Sinan Gega ta' 46 sena u Koċu Silver ta' 32 sena tresqu l-qorti mixlija b'serq minn diversi residenzi fis-Swieqi, in-Naxxar, il-Mosta, ir-Rabat u l-Mellieħa u ma wieġbu mhux ħatja. Il-prosekuzzjoni spjegat li mit-22 sa 28 ta' frar daħlu 11 il-rapport ant il-Pulizija dwar serq u attentati ta' serq minn residenzi f'lokalitajiet diversi madwar Malta. Il-Pulizija bdiet l-investigazzjonijiet tagħha billi elevat filmati minn kameras tas-sigurtà fl-akwati fejn seħħew is-serqiet u f'dawn il-filmati ġew innotati l-istess żewġ persuni inkluż żewġ karozzi li dejjem intużaw għas-serq. Il-Pulizija ntraċċat il-vetturi illi kienu tal-kiri u waslet għal Koċu Silver. Min hawnhekk il-Pulizija sabu li ma' Silver f'Malta kien hemm persuna oħra u bekk waslu għal Sinan Gega. Ir-riżulta li dawn kienu qed jgħixu f'lukanda fil-Qawra u ma kienu ħallew Malta fil-bidu ta' Marzu. Fit-2 ta' Marzu, il-Pulizija Maltija kienet ukoll irċiviet informazzjoni li Silver kien tar lejn il-Belġju hekk kif twaqqaf f'ajruport fi Brussell minħabba li kellu diversi fliexken ta' xempu mimlija bil-ġojjellerija. Din ġiet ikkonfiskata, iżda l-Pulizija Belġjana ħallietu jkompli bil-vjaġġ tiegħu. L-istess ġojjellerija konfiskata taqbel mad-deskrizzjoni ta' ġojjellerija misruqa minn Malta. Quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech, iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħatja filwaqt li ma saret ebda talba l-ħelsien mill-arrest u għalhekk inżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.